Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Se nofru dejn l-Ewkaristija suffraġġju ta' Grezzju xkembri. Poġġu friġlejn il-mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija tal-biet tagħna, ix-xewqat u l-intenzjonijiet li ġibna magħna f'dan is-santwarju. Sabiex it-talba tagħna tkun toġob lil Alla ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-konħuti li jingħadni b'ħafna bil-sir, bil-kliem, bil-emi, bil-laħallejt, bil-mirijiet, tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej All-Altar. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Mulej Alla tagħna, quddiemek tiddej bil-ġmil tagħha il-Verġni Umli Marija, minħabba s-seb ta' bina u l-kotra tal-virtujiet tagħha. Għatina li aħna bħala nfittxu kull ma hu veru u kull ma hu ġust. Ħanaslu għandek lajn ta' kull ġmiel u bidu tal-imħabba qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara dawn il-ġrajja ġiet il-kelma tal-mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax, Abram, jien tarka għalik, lasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi mulej setatini, għax jien se nibqa' bla tfal. Il-werriet ta' dari se jkun Eliżjer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, inti lili ma tajtnix nisel, u l-qaddej dari se jiritni. U ara, waslitlu l-kelma tal-mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ fil-ġewwieni tiegħek, dan hu li jirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sewwa lejn is-smewiet u wotti l-kwiekeb jekk għandek il-ħila toddhom. U żied jgħidlu: Hekk għad ikun nislek. U hu emmen fil-mulej u dan għaddulu ġustifikazzjoni. U qallu: Jien il-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex nagħtik din l-art bwirt. U qallu Abram: Sidi mulej, kif se nkun naf li se nirita? U jiġbu: Ħud li oġla ta' 3 snin, moża ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamiema u ħamieba. U ħadlu dan kollha u qasamhom minn nofs, kull nofs qiegħdu biswit ieħor. Imma l-għasafar ma qasamhomx. U niżlu l-għasafar tal-priża l fuq l-iċba mejtin, imma Abram gerrixhom lura. Iju nieżla x-xemx waqafu Abram nas qawwi u waqgħu fuq biża' u dalba oħra. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien uri daħħan u l-sin nar iżeċ qasmu minn bejn il-biċċiet tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: Lil nislek nagħti din l-art mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-kbira ix-xmara tal-Ewfrat. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru lill-mulej x'għandru ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu x'għandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Faħru l-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu.
nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzju tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu fil-kelma li ta' għal elf nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram fil-weda li ħalef lil Iżak. Alleluja, alleluja. Ibqgħu fija u jien nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: iftħu għajnejkom mill-profeti folozz, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu l-pub ħattafa. Mill-frott tagħhom tarfuhom. Jaqgħu jiġbru għeneb mix-xewk, jew tin mill-għollieq. Hekk kull siġra tajba frott tajjeb tagħmel, imma s-siġra l-ħażina frott ħażin tagħmel. Siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin, anqas siġra ħażina ma tagħmel frott tajjeb. Kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar, għalhekk mill-frott tagħhom tarfuhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-qari ta' din il-ġimgħa qiegħed jippreżentalna ir-rakkont tal-Patriarka Abram. Smajna bis-sejħa oriġinali ta' Abram biex jitlaq lill-artu u Abram jilqa' u jemmen fil-kelma li qallu Alla. Hekk li lill-Abram insejħulu missierna fil-fidi. U Alla jagħmel patt ma' Abram li se jagħti lil nislu u li sissa għadu bla tfal l-art li batu fija, l-art ta' Kanan. Smajna għal min jieħu sehem fil-quddies ta' kuljum u f'dawn il-jiem għal aktar minn darba il-mulej iwiet lill-Abram li se jagħtih l-art. Daqskemm hu it-trapp tal-art, daqskemm huma il-kwiekeb tas-sema, daqstant ieħor ikun nislek. Dak il-patt oriġinali li Alla għamel ma' Abram jiġifieri isu kontratt, ftehim illi jibbaża lilu nnifsu fuq il-fedeltà ta' Alla, fuq il-kelma ta' Alla. Minkejja d-djufija tiegħu tal-bniedem, Alla jibqa' iżomm il-kelma tiegħu u jibqa' fidejl għal patt. Għaliex kif jgħid San Pawl, Alla ma jreġġax lura id-doni u l-barkiet tiegħu. Patt li permezz tiegħu ser jibbenefika mhux biss Abram u l-poplu tiegħu, imma il-popli kollha, il-bnedmin kollha. Għaliex Abram isir barka għal popli kollha. U dan il-patt, l-alleanza, il-ftehim li Alla b'libertà u imħabba jagħmel ma' Abram u permezz tiegħu mal-umanità kollha, narawh matul l-istorja tas-salvazzjoni
jiġġedded kull darba, speċjalment f'mumenti kbar tal-istorja tal-poplu ta' Iżrael. Anke meta il-poplu jikser il-patt jabbanduna lil Alla, ifittex Alla toħra, Alla jibqa' fidejl u permezz tal-messaġġiera tiegħu, permezz tal-profeti tiegħu u jagħmel ġdejd il-patt oriġinali u iġedded din ir-rabta ta' mħabba li hu għandu lejn l-umanità. Dan il-patt jilħaq il-qofol tiegħu fil-persuna ta' Ġesu illi fuq is-salib ikkonsagra għal dejjem dan il-patt imġedded bejn Alla u l-umanità. Dan hu l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' għal dejjem. Hekk jisqar Ġesu hawn lil-lejl qabel ma bata, hekk itenni kull saċerdot fit-talba tal-konsagrazzjoni waqt il-qudiesa. F'Ġesu iseħħ il-patt il-ġdejd illi Alla iġedded b'mod sħiħ għal dejjem mal-bnedmin kollha. U l-Ewkaristija ssir is-sinjal ta' dan il-patt, tal-alleanza, tal-imħabba dejjima fi Kristu bejn Alla u l-bnedmin. U kull darba li aħna nieħdu sem fl-Ewkaristija, nieħdu sem fit-twettieq ta' dan il-patt, fit-tiġdid ta' dan il-patt, jiġifieri li l-mulej permezz tas-sagrifiċċju mġedded ta' ibnu fl-Ewkaristija jagħmilna dejjem aktar imseħbin, parteċipi ta' din l-imħabba tiegħu. Aħna niċċelebraw l-Ewkaristija fit-Tempju tal-Verġni Imqazza Marija, induru fuqha u nsejħula bħala l-arka tal-patt il-ġdejd. Hekk issejħilha l-Knisja f'waħda mit-tislimiet tal-litanija. Marija hija l-arka dik illi fija bħal f'tabernaklu iġġor il-patt il-ġdejd, iġġor lil Ġesu, veru iben Alla u veru bina. U nresqu qudiema mhux biss it-talb u x-xewqat tagħna, imma nresqu qudiema wkoll ir-rieda li aħna nkunu membri sħaħ ta' dan il-patt, li aħna nkunu membri ħajjin u attivi tal-patt li Alla jagħmel magħna f'ibnu Ġesu. U dan narawh fis-silta tal-Vanġelu fejn permezz tal-parabbola tas-siġar tajbin u tas-siġar ħżiena Ġesu isejħilna sabiex aħna inkattru l-frott tat-tajjeb għas-saltna ta' Alla u għall-glorja tiegħu. Jien ħtartkom biex tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli tingħata glorja lil Alla permezz tal-frott tajjeb li tagħmlu. Aħna msejħejna għalhekk sabiex inkunu bħal siġra tajba illi fl-esperjenza tal-ħajja, fl-impenji tal-ħajja, fl-għażliet u d-deċiżjonijiet li aħna nieħdu, aħna nipproduċu frott tajjeb illi jogħġob lil Alla u li hu ta' ġid għalina u għall-bqija tal-komunità. U b'dan il-mod illi il-patt l-imħabba ta' Alla issejr ħajja fina
għaliex fina tagħmel kotra ta' frott u permezz tagħna tkattar il-frott lis-soċjetà, lill-komunità. Ngħixu għalhekk f'kull Ewkaristija dan il-patt il-ġdid b'demm Kristu. Dak il-patt li kif smajna fl-ewwel qari Alla jagħmel ma' Abram u ma' nislu u permezz ta' Abram mal-umanità kollha li jilħaq il-qofol tiegħu u jiġġedded fi Kristu u li kull darba jingħata lilna permezz taċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija qaddisa. Qumu bil-wieqfa u rresqu t-talbiet tagħna lill-Mulej. Alla l-Missier bagħat lill-Ibnu fid-dinja biex isalva lil kull bniedem. Nitolbu ngħidu Alla ta' kull tieba ismana. Għall-Knisja sabiex bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu tara fil-bżonnijiet tal-bniedem tal-lum u tinfetaħ dejjem iżjed għad-dinja nitolbu. Għall-pajjiżi fejn hemm il-ġuħ sabiex is-solidarjetà ta' min jista' tgħin ħalli l-frott tal-art jitqassam b'mod ġust fost kulħadd nitolbu. Għall-familja sabiex tara fil-bżonn li tibqa' magħquda kif irida Alla, għall-ġid tagħha ta' wlieda u tas-soċjetà nitolbu. Għalina sabiex l-impenn soċjali tagħna ikun xhieda tat-tiġdid tal-bniedem li jiltaqa' ma' Kristu nitolbu. Poġġu f'riġlejn l-altar mas-sagrifiċċju tal-ħobż u tal-inbit it-talbiet tagħna, il-familji tagħna, il-persuni eżies għalina, dawk li qalulna biex niftakru fihom fit-talb, speċjalment f'dan is-santwarju għażiż. Poġġu f'riġlejn il-Mulej il-morda kollha tagħna u dawk li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli. U Alla għani fil-erf u fil-ħnina, il-glorja tiegħek hija l-ħajja tal-bnedmin. Għatina nitolbuk li ngħixu l-messaġġ tal-Vanġelu sabiex nibnu flimkien is-saltna tiegħek fid-dinja bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-ġejt li niksbu mill-offerti li ġibnielek Mulej, niġġeddu u nimxu l-qudiem fit-triq tas-sema. Aħna u mexxijin flimkien mal-Verġni Marija mit-triq tal-imħabba safja biex jistħoqilna naslu ħanitennew bil-glorja tiegħek għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom.
nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni fġieħ il-Verġni imqazza Marja. Kollha ġmiel fit-tnissil tagħha għax ħielsa minn kull teba tad-dnub tan-nisel tiddim żejna bid-dija tal-grazzji tiegħek. Kollha ġmiel għas-safa ta' ġbubita fit-twelid lill-ibnek id-dija tas-seb tiegħek li ġie fid-dinja bħala feddej tagħna u sar ħuna. Kollha ġmiel fil-passjoni ta' ibnek, imżejna bid-demm li xerret għalina, ħarufa ġwejda tissieħeb fil-passjoni tal-ħaruf ġwejjed tagħha u mogħtija dmejr ġdid bħala omm il-bnedmin kollha. Kollha ġmiel fil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet u miegħu is-Saltan fil-glorja tas-sema, imsieħba miegħu fir-rebħa li jagħmel fuq il-mewt u d-dnub. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek ifaħru l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit, is-smawiet u l-għarfija u l-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li kla ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Grezzju li oġbok issa jaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, Missierna li inti fis-smawiet
يتقدس اسمك، تيجي صلاتك، يكون اللي تريد في السماء هكذا في الأرض. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا قبل ما نغفر لمن عطيالي، لا تدخلنيش في التجري، ازدهلسنا من الدين. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والحنين أعطيك الباتشي في زميننا، باش نكونوا خيلصة دايما ذنوب ومحارسة من كل انكويد. احنا ونستناو ونتماو لنا والمجية السلفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو اللي قالت الأبوستل تياك نهلي لكم السليم ماتيكم السليم تياي، لا تخارش لين ذنوبيتنا ازدهارس لين الفيدة الكنيسية تياك، أتيا سليم ولا دالي انت تريد فيها تتعيش في السلطان قال ديم تديم. الباċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja innali. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejn jinaħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux tidħol taħt is-saf tiegħek iżda kelma waħda u ruħi u nifil.
faħru flimkien lill-Alla Trinità. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għati dejjem kull għajnuna mulej lil dawk li titma' bil-misteri qaddisa. Għatihom li jimxu dejjem fit-triq tal-ġustizzja. Lilhom li tajthom lill-Verġni Mqadsa Marija kollha ġmiel għax imżejna b'kull virtu. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.